Din is-sena l-kaċċa fir-rebjaħ tiftaħ biss għas-summina. Is-summina hija għasfur li huwa totalment differenti minn kull għasfur ieħor li jkun qed ipassi f'dan iż-żmien tas-sena. U għasfur li bħala d-daqs tiegħu qisu diġiġa żgħira madwar 15-il ċentimetru u anke l-kulur tiegħu huwa kannelli. Huwa differenti ħafna mill-gamiema li ħadkun protetta f'dan iż-żmien tas-sena u li l-isparar fuqha huwa kompletament illegali. Il-gamiema l-għamla tagħha hija qisha ħamiema, il-kulur tagħha huwa fil-gris, fil-waqt li għandha ftit roża fuq is-sider tagħha u abjad fuq oħra. Summina għasfur li ma tantx naraw ħa xi passi matul il-lej, imbagħad meta jasal f'pajjiżna imur feliq bħal din u joqgħod jistaħba jew jiekol. Il-gamiema totalment differenti, tasal lej pajjiżna kmieni fil-għodu, fiq tajja żgħar jew anke waħdiet u tarat ittir b'mod veloċi minn siġra l-oħra anke fil-widien. Fil-fatt huwa faċli ħafna tinnota jekk ixed tisir kaċċa fuq summien jew kaċċa la safar protetti bħal gamiema. Allura jekk tara kaċċaturi li għad fil-kampanja miexi, x'aktar qed jikkaċċa s-summina. Imma jekk tara qiegħed f'dura, speċjalment dawk oli, allura x'aktar qed jimmira għal safar li huma protetti. U inti għandek id-dritt li anke ċempel il-pulizija u tagħmel ir-rapport. Il-kaċċa fuq is-summien huwa partikolari ħafna, jsir differenti minn kaċċa oħra. Għaliex? Għaliex is-summiena tħobb it-tir fil-baxx u għal daqstant il-kaċċatur normalment ikollu il-kelb tal-kaċċa miegħu jħobb idur u jgerrex is-summien biex jtir, waqt li jtir jisparalu. Issa, jekk inti ħatara kaċċatur f'dura bħal hija hawnhekk bil-qiegħda jħares il-fuq, jew inkella kaċċatur fuq torri minn dawk illi kollhom dura fuq torri, il-probabilità kbira huwa li dan mhux qed jikkaċċa s-summien imma qed jikkaċċa jew għall-gamim jew għal tajra protetta. U għandek tirrapportah. Il-kaċċa fuq summiena ssir postijiet bħal dawn fejn għandek eliqi u fejn ħafna drabi jistema' wkoll l-ajta ta' dan l-għasfur. Forsi ħafna minnkom smajtu din l-ajta fil-kampanja li tkun għaddejja kontinwament. Dan normalment isir permezz ta' apparat elettroniku bħalma huwa dan, electronic caller, illi l-użu tagħhom huwa kompletament illegali biex jattira dawn l-safar. L-unika mod legali kif jista' jiġi attirat is-summien huwa permezz ta' summien ħajli jkun qiegħed fil-gadget fil-postijiet bħal dawn. Peress li l-kaċċa fuq il-gamiema mhux ħadkun permessa li tattira l-gamiem fil-postijiet tal-kaċċa huwa legali. Dan isir permezz ta' diversi decoys jew inkella anke tajr li jkun ħaj u jkun qiegħed pożizzjonat f'gadget jew f'guvi fil-kampanja.